mercy għaddel tijak min omor, qalbi il-fruqa ta' dinja blaġir. Rajt tajjeb tirani f'meratonja bis-sewwa qaddis. Hawn tqawwini dak l-ikel tas-sema li waħħadni ma' jibnek l-Aziz. Fl-isem tal-Missier u tal-Iban u tal-Ispiritu Santu, Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Eżis ħuti nixtieqilkom l-għodwa tajba. Inġbarna biex niċċelebraw din l-Ewkaristija. F'dan il-jum hekk il-Mulej tibarikna bix-xita, ngħidulu grazzi minn qalbna. U f'dan il-jum, f'dawn il-jiem li l-Mulej qed jagħtina kelma tassew speċjali, jekk inħeġġixkom għal attenzjoni speċjali għal kelma tal-lammu speċjali għall-Evanġelju tal-lum. Ejjew nitħejjew għal din l-Ewkaristija billi b'umiltà fi skitt ta' qalbna nitolbu maħfra lil Mulej għal ħtijietna. Int li l-qajt bimħabba kbira l-indiema ta' Pietru Mulej ħniena. Int li wett il-ġenna lil ħallil it-tajjeb Kristu ħniena. Int li tidħol għalina midinbejn quddiem il-Missier Mulej ħniena. Iħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubietna u wassalna għal ħajja ta' dejjem. Sejrin noffru dan is-sagrifiċċju tal-Quddiesa għall-erbieħ ta' ħutna Margherita, Giuseppe u Joseph. Nitolbu. Fil-ħniena tiegħek Mulej, għati widen għat-talb li tagħna. Għamel li naraw sewwa x'għandna nagħmlu u li jseħħilna nkompluh sal-aħħar b'ibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u miegħek jgħix u jsaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ewwel ktieb ta' Samuel. F'dak iż-żmien ix-xjuħ kollha ta' Iżrael inġemgħu u marru għand Samuel f'Rama u qalulu: Ara, inti xjeħt u wliedek ma qabdux triqtek. Issa għamlilna sultan biex imexxina bħal ġnus kollha. Dan li qalu għatina sultan biex imexxina ma ġobx lil Samuel u mar jitlob quddiem il-Mulej. Il-Mulej wieġeb il-Samuel: Isma' minn leħen il-poplu f'kull ma jgħidulek, għax mhux lilek warbu, iżda lili warbu biex ma nsaltanx fuqhom. Samuel qal kull ma qallu il-Mulej lill-poplu li kien talbu sultan u qalilhom: Dan hu id-dritt tas-sultan li jagħti saltan fuqkom. Jeħdilkom is-subien tagħkom u qiegħdhom mal-karrijiet u maż-żwiemel u jiġru quddiem il-karru tiegħu u jagħmel minnhom kaptani ta' eluf u ta' 50 raġel biex jaħtru l-ħrid tiegħu u jaħżdu l-ħsad tiegħu u jaħdmu l-għodod għall-gwerra u t-tamir għall-karrijiet tiegħu. U jieħu l-bniet tagħkom biex jaħdmu l-fieħa, isajru u jaġnu, u mir-raba tagħkom, mill-loqsma ta' dwieli tagħkom u taż-żebbuġ tagħkom jieħu l-aħjar u jagħtihom lill-qaddejja tiegħu. Jieħu mill-10 waħda tal-miżruwa u tal-oqsma tad-dwieli tagħkom u jagħtihom lill-kortiġjani u lill-uffiċjali tiegħu. U jeħdilkom l-aħjar minn fost il-sira, irġiel u nisa, u l-aħjar mill-baqar u l-ħmir tagħkom u qabbadhom jaħdmu fix-xogħol tiegħu. Jieħu mill-10 waħda tal-imrieħel tagħkom u intom tkunu l-sira tiegħu
U dakinhar jgħidu minħabba is-sultan li tkunu ħtartu imma il-mulej dakinhar ma jismakomx. Imma l-poplu ma rridx jisma' minn kliem Samwel u qalulu: le, ħajkollna sultan fuqna, ħankunu aħna wkoll bħal ġnus kollha, ħajaħkem fuqna sultan tagħna u jimxi qudiemna u jmexxi t-taqbit tagħna. U Samwel sama' il-kliem kollu tal-poplu u tennihom f'idnejn il-mulej. U l-mulej qal lil Samwel: isma' minn kliemhom u għamlilhom sultan. Il-kelma tal-mulej. Sam responsorjali ngħidu flimkien it-tjieba tal-mulej irrid dejjem nanni. Ħini il-poplu li jaf jgħajjad bil-fer li jimxi mulej fid-dawl ta' wiċċek bismek jitennew il-jum kollha u bil-ġustizzja tiegħek jifirħu. It-tjieba tal-mulej irrid dejjem nanni. Għax inti il-foħrija tal-qawwa tagħhom, għal tjubitek nerfgħu rasna fl-għoli għax il-mulej it-tarka tagħna, il-qaddis ta' Iżrael is-sultan tagħna. It-tjieba tal-mulej irrid dejjem nanni. Inqumu għall-Evanġelju. Profeta kbir għan fostna u Alla żar il-poplu tiegħu. Alleluja, alleluja, alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju mqaddes skont San Mark. Wara xi ġranet, Ġesu daħal Kafarnaum u n-nies semet li kien id-dar u nġabru bosta, hekk li ma kienx hemm fejn joqogħdu iżjed, anqas quddiem il-bieb, u qatt ixandrilhom il-kelma. U marru ħadulu quddiemu wieħed mifluġ, merfuħ minn 4 min-nies. Billi ma setgħux jersqu saħdejh minħabba il-kotra, għalaw is-saqaf ta' fuqu, fetħu toqba u niżlu minna l-friex li fuqu kien mimdut il-mifluġ. Meta ra l-fidi tagħhom, Ġesu qal lill-mifluġ: ibni, dnubietek maħfura. Mela kien hemm bil-qiegħda xi wħud mill-kittieba u f'qalbhom bdew jgħidu: dan kif qiegħed jitkellem hekk? Dan qiegħed jidej. Min jista' jaħfirhom id-dnubiet ħlief Alla biss? Malli Ġesu ntebaħ fih innifsu x'kienu qegħdin jgħidu bejnhom u bejn ruħhom, qalilhom: għaliex qegħdin taħsbu hekk f'qalbkom? X'inhu l-eħfef tgħid lill-mifluġ: dnubietek maħfura, jew tgħidlu qum u aqbad friexek u imxi? Mela biex tkunu tafu li bin il-bniedem għandu s-seta jaħfer id-dnubiet fuq l-art. Qal lill-mifluġ: qum, aqbad friexek u mur lejn darek. Dak qam, qabad malajr friexu u ħareġ il-barra quddiem kulħadd. U kulħadd staġeb u bdew ifaħħru lil Alla u jgħidu: ħwejjeġ bħal dawn qatt ma rajnihom. Il-kelma tal-mulej. Bit-tagħlim tal-Evanġelju nitnatfu minn nubietna. Noqogħdu bil-qiegħda kif ġobkom naqsam magħkom ħsieb qasir. Eżis ħuti, kif kolli nistaqsikom: ir-reliġjonijiet kollha l-istess? Illum ħafna jgħidu u r-reliġjonijiet mhux kollha l-istess. Aħna Kattoliċi għax twelidna Malta jew il-biċċa kbira tagħna, u ieħor li twieled hemm ikun reliġjon oħra għax twieled hemm. Le, eżis ħuti, ir-reliġjonijiet mhux kollha l-istess. Ħanagħmel xi ħaġa ċara, mhux qed ngħid li r-reliġjonija tajba tagħna tajba u ta' ħadd ieħor ħażina. Mhux hekk qed ngħid. Qed ngħid li hemm reliġjonijiet li storikament bdew ħanejdu hekk mit-tfittxija tal-bniedem lil Alla. Mhux hekk il-bniedem intelligenti sa minn dejjem mhux hekk kien jara
il-ħolqien, id-dinja ta' madwaru lilu nnifsu jgħid mix-xejn ma jiġi xejn, sens komun. U beda jfittex il dan ix-xaħat jew xi wħud u x'hekk li jagħmlu dan kollu. U l-miedem beda jfittex il dan ix-xaħat. Kienet xi ħaġa tajba, però ma kienx biżżejjed, insuffiċjenti għall-bniedem. Infatti kif tgħidilna l-ittra li Lut meta waslet il-milja ta' żmien, kien Alla li l-bniedem taħ ir-risposta. Dik hija l-Bibja, dik hija ir-rivelazzjoni, l-Epifanija li ċċelebrajna l-ħadd l-għadda li hija l-quċċata tar-rivelazzjoni hekk Alla li juri lilu nnifsu. Tgħidu li għaliex bdejt b'dan illum, x'għandu x'jaqsam ħafna mal-qari tal-lum anke l-qari sabiħ ħafna wkoll li smajna l-bieraħ l-Evanġelju b'mod partikolari Jeżus Ħuti. Għaliex? Qatt ħadd l-ebda kap tal-ebda reliġjon, l-ebda persuna umana li bdiet reliġjon, ħadd ma ħares f'għajnejn ħadd u qallu dawk il-kelmiet li qal Ġesu llum. X'kien resqulu qudiemu, x'qallu Ġesu? Ma setgħu xersqu ibni nubietek maħfura. Qatt ħadd l-ebda fundatur tal-ebda reliġjon ma qala dik il-kelma Jeżus Ħuti. Ġesu biss seta' jgħidha. U Ġesu mhux biss qala, tagħna l-prova li huwa għandu s-seta' jaħfer id-nubiet. Allura pereżempju x'inhi d-differenza ħanaraw ftit bejn reliġjonijiet li ħansejħilhom umani jiena li huma t-tfittxija mhumiex ħżiena, imma huma t-tfittxija tal-bniedem lil Alla. Ir-reliġjonijiet umani quddiem id-dnub, quddiem anke l-mart il-bieraħ u x'hekk il-lebra l-marda tal-ġdiem m'għandhomx soluzzjoni, jistgħu biss jikkundannaw id-dnub, jikkundannaw il-midneb, jikkundannaw il-marit u x'hekk bħal bniedem Lebruż kienu iġaluh jitlaq mill-komunità u mur jgħix f'post imwarrab għax m'għandhomx soluzzjoni. Mhux hekk Ġesu. Ġesu il-bieraħ fil-Vanġelu smajna li x'inresaq lejh il-Lebruż u qallu jekk trid tista' tfejjaqni, Ġesu mett idu messu u qallu rrid kun imnaddaf. L-istess illum quddiem il-bniedem li f'għajnejn in-nies ta' dak iż-żmien il-mart fiżiku u x'hekk il-mart fiżiku jew inkella dan kien mifluġ kien kastik ta' dnub, hekk kienu jaħsbu n-nies. Ġesu mal-ewwel ibni dnubietek maħfura. Dnubietek maħfura. U mbagħad dan kif jista' jitkellem hekk da qed jidej dan, mhux Alla biss jista' jaħfirhom id-dnubiet, mhux hekk żgur, Alla biss jaħfirhom id-dnubiet. Imma Ġesu Alla, u allura Ġesu Alla, Ġesu jista' jaħfer id-dnubiet fuq l-art. Infatti jekk qallu biex tkunu tafu li bin il-bniedem għandu s-seta jaħfer id-dnubiet fuq l-art, idur lejn il-mifluġ jgħidlu aqbad friexek u maqbad friexek u mur lejn darek u kamel dak. Menna jekk Alla biss jista' jfejjaq mifluġ, jekk Alla biss jista' jfejjaq Lebruż, jekk Alla biss jista' jiftaħ għajnejn ama, mhux hekk, mhux hekk. Alla biss ukoll jista' jaħfer id-dnubiet. Minn Ġesu jekk ifejjaq il-Lebruż, jekk ifejjaq l-ama, jekk ifejjaq il-mifluġ, ifisser li Ġesu Alla. U x'hekk Jeżus Ħuti donnu l-kelma tal-Alla qed tkompli tikxfinna xi tfisser il-festa tal-ħadd l-għadda l-Epifanija. L-Epifanija jiġifieri turija ta' minnu Ġesu, tal-identità ta' Ġesu. U hekk qed tagħmel liturġija tal-kelma, qed turina li Ġesu Alla. Infatti n-nies x'ħanraw fl-aħħar baqgħu imbelħa. Ħwejjeġ bħal dawn qatt ma rajnihom. Jeżus Ħuti, Ġesu jibdel l-istorja tal-bniedem ta' minn għall-bniedem waħdu quddiem id-dnub u l-midneb u l-mart jikkundanna dbijet minni, u x'hekk. Ġesu għax Alla għandu s-seta li jaħfer id-dnubiet, għandu s-seta li jfejjaq, lill-midneb jgħidlu ersaq lejja ħanfejqek. Lill-marit jgħidlu ersaq lejja ħanfejqek. Lienna jgħidilna ersaq lejja ħanfejqek. Dan il-mart fiżiku u x'hekk huwa sinjal, huwa simbolu u x'hekk il-lebra mod speċjali dak li kien l-effett tal-lebra fuq il-ġisem ġifieri tiddisfigurah lill-ġisem il-lebra sfortunatament. Saret simbolu dak li jagħmel id-dnub fir-ruħ tagħna. Id-dnub jisfigura u x'hekk jibdel
l-immaġni tal-Alla fina, jisfigura l-immaġni tal-Alla fina. Imma ma naqtawx qalbna, għax għandna min dik l-immaġni tal-Alla fina jista' jirrestitwija li huwa Ġesu. Kull ma rridu nagħmlu nersqu leħ, kull ma rridu nagħmlu naċċettaw f'ħajjitna, kull ma rridu nagħmlu niftħulu qalbna. Mhux kif għamel il-poplu tal-Alla, u nazzarda ngħid imma ma nkunx qed nesaġera. Bħal għamlu ħafna anke Maltin wawċin fi żmienna. Smajtu Alla x'qallu lil Samwel? Għax mhux lilek warbu, x'inridu sultan, qallu mhux lilek warbu, iżda lili warbu biex ma nsaltanx fuqhom, qallu. U ħafna warbuh il-mulej, Jeżus ħuti li naqsu in-nies mill-knejjes tagħna tafu xi tfisserux. Min ma jħoss il-bżonn li jiġi l-Knisja ifisser li m'għadux fil-fond ta' qalbu, konxjament jew inkonxjament mhux iħoss iktar il-bżonn ta' Alla. U dak huwa l-gwaj ta' żmienna. Ma nibqgħux inħossu l-bżonn ta' Alla, ma nibqgħux inħossu l-bżonn li nitolbu, ma nibqgħux inħossu l-bżonn li niġu fil-Knisja. Li nieħdu sehem fl-Ewkaristija li nirċevuh ġo fina. U dan hu l-appell lilkom il-ħafna li ssegwu dil-quddiesa fuq it-televiżjoni. Ersqu lejn il-knejjes tagħna, ħudu sehem fil-quddiesa, ħadd irċievu lil Ġesu. Għax aħna għandna bżonnu lil Ġesu, mhux huwa għandu bżonna, aħna għandna bżonnu. Aħna għandna bżonnu biex jgħidilna ir-rejt kun imfejjaq mid-dnub tiegħek. Eżis ħut id-dnub jisir inna minn qalbna l-iktar ħaġa għażiża l-għandna. Il-paċi magħna nfusna, il-paċi mal-Alla, il-paċi ma' xulxejn, il-paċi man-natura. Għalhekk illum din hi t-talba nixtieq nressaq quddiem il-mulej. Mulej, kif inti bdilt l-istorja tal-bniedem meta ħfirt id-dnub lil dan il-paralitiku meta fejjaqt il-lebrus, hekk nitolbuk ibdel l-istorja tagħna llum, ressaqna lejk. Enna ħan intebħu li mingħajrek aħna l-akbar fqar, għax nkunu tlifna s-sens tal-ħajja, għax nkunu tlifna l-paċi ta' qalbna. ħanqumu bil-wieqfa jogħġobkom. Fil-fond ta' qalbna kull wieħed u waħda minna iħoss il-bżonn ta' Alla, tal-maħfra tiegħu. Nitolbu lill-Missier li ħabbibna miegħu permezz ta' ibnu billi ngħidu u Alla ħenna għalina u ismana flimkien sabiex il-Ministri tal-Knisja u l-insara kollha iżommu ħajja fis-soċjetà li tilfet is-sens ta' dnub u s-sens ta' Alla, ir-responsabbiltà illi kull wieħed u waħda minna għandna quddiem Alla nitolbu u Alla ħenna għalina u ismana sabiex il-popli mifrudin bejniethom isibu mill-ġdejt ir-rieda li jiddjalogaw u jaħfru lil xulxejn nitolbu u Alla sabiex l-istituzzjonijiet li jassistu l-anzjani u l-murda ikunu ċentri ta' qadi u mħabba fejn il-bniedem lejn il-bniedem li qiegħed ibati nitolbu u Alla sabiex l-Ewkaristija li niċċelebraw u nfittxu li ngħixu tħabbibna mill-ġdid ma' Alla u bejnietna nitolbu u Alla ħenna għalina u ismana. Grazzi mulej tax-xita li battinna. Inkomplu nitolbu kif batinna x-xita tal-art li jartna tant li ħtieġ, ma fuq kollox ibatinna x-xita ta' grazzja mis-sema fuq il-bnedmin kollha. Il-grazzja tal-paċi, il-grazzja tal-maħfra, il-grazzja tal-għaqda, il-grazzja tal-fidi mulej, tal-imħabba bejnietna, għax aħna wliedek. Hekk nitolbu minn qalbna għal ħutna li jsegwu dil-quddiesa mu speċjali l-anzjani, il-morda, persuni bi bżonnijiet speċjali, dawk li jieħdu ħsieb ta' persuni vulnerabbli f'pajjiżna u fid-dinja kollha. Nitolbu għal dawk li jitolbuna nitolbu għalihom, u għal dawk kollha li jeħtieġu t-talb tagħna bħalissa. Fiskiet nofru t-talba tagħna lill-mulej minn idejn Marija. U Alla ta' tieba u ħniena inroddulek ħajr għaliex f'ibnek Ġesu inti taħfrinna u terġa' tħabbibna miegħek. Għatina nitolbuk li minn din l-esperjenza ta' ħniena joktor fina l-impenn li nħobbu lill-bnedmin kollha mifdijin bid-demm għażiż ta' ibnek Ġesu Kristu Sidna
li miet u rixox talina u issa qiegħed jgħix u jisaltan għal dejjem ta' dejjem. Imbierek int, Mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-jubitek tajtna l-ħobs li qegħdin noffrulek frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina l-ħobs tal-ħajja. Bil-misteru tal-ilma munbit ikollna sehem fin-natura divina ta' Kristu kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna l-bnedmin. Imbierek int, Mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-jubitek tajtna l-imbejt li qegħdin noffrulek frott tad-dili jew xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Il-qana Mulej Alla tagħna qum li wniedmu quddiemek u għamel li jkun jogħġbok dan is-sagrifiċċju li sejrin noffrulek. Naddafni Mulej miż-żuniti u d-dunub tiegħi nifrili. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Ilqa' Mulej l-offerta tal-poplu tiegħek u għamel li bija nitqazzu u naqelgħu minn għandek il-ġejt li nitolbuk bi Kristu Siedna. Il-Mulej magħkom. Nerfew qlubna l-fuq niżżu ħajr lill-Mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew, Mulej Missier Qaddejs, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u ta' ġej tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Għad li xejn ma teħtieġ it-tifħir tagħna. Inti jogħġbok tagħtina l-grazzja biex minn qalbna irroddulek ħajr. Għax jekk il-ġieħ li nagħtuk ma jżidlek xejn fik innifsek, imma lilna jiswielna s-salvazzjoni bi Kristu Siedna. Għalhekk nissieħbu mal-qtajja tal-anġeli u b'farħ kbir infaħruk u intennulek. Qaddejs, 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 Mulej Alla tal-eżerċiti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Qaddejs tas-sewint Mulej, inti l-għajn ta' kull qdusija, qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn rajħibati ħal ħobs radd il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara li klaħ l-kalċi reġa' radd il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa il-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' l dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmejn kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidej, inħabbru l-mewt tiegħek Mulej, nxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Noffrulek missier il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għax għoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu lill-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed li jenna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar Mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, mal-isfijiet u l-ministri kollha tiegħek u mal-poplu kollu li inti ksibt għalik.
Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, mod speċjali llum qegħdin nitolbu għall-irwieħ ta' ħutna Margherita, Giuseppe u Joseph. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenn għalina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazza, Alla u tagħna Marija. Mar-raġel ġust tagħha San Giuseppe, mal-appostu l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu, ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missier tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Mela eżis ħut jekk ir-reliġjonijiet mhux kollha l-istess, jekk din il-fidi għażiża tagħna rigal li tagħna Alla mhijiex sempliċement tfittxija tal-bniedem, ma jfissirx aħna għandna biex niżattu ta' jew inħossuna aħjar minn ħadd ieħor, dawk il-kunċetti f'moħħ Alla ma jidħlux. It-triqat tiegħi mhumiex it-triqat tagħkom jgħidilna l-mulej, dak ifisser x'responsabbiltà kbira għandna. Jekk il-mulej tagħna dan id-don tant speċjali, x'responsabbiltà għandna li ngħadduh lill-oħrajn, li noffruh lill-oħrajn b'rispett u mħabba, imma aħna dan id-don tant speċjali li tawlna Alla mhux biex nitkabbru, daka ħsara nkunu nagħmlu biss tinħossuna aħjar minn ħadd ieħor, ma biex noffruh lid-dinja dan ir-rigal tant sabiħ ta' Alla li sar bniedem bħalna, li sar wieħed minna. U għalhekk fil-kunċetti ta' Alla is-supervja li nħossni aħjar minn ħadd ieħor ma tidħolx dik dnub tal-bniedem da li jidħol fil-kunċett ta' Alla l-imħabba. Għalhekk ħanejdu t-talba tal-missierna, nitolbuh il dan missier tagħna tas-sema li nħossuna aħwa ta' xulxejn, li nħobbu lil xulxejn u li d-don tal-fidi tant għażiża li tagħna ngħadduh lil xulxin b'rispett u mħabba. Ngħidu flimkien, missierna li inti fis-smawijiet jitqaddis ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema u hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrej, iżda ħlisna mid-deni, eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħarisx lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-slim u l-għaqda li inti trid fija, inti li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxejn. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Li Ġesu Kristu nitolbuk li din it-qarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħek, iżda l-ħnina tiegħek tkun għalija l-ħarsien u l-fejqan ta' ruħi u ta' ġismi. Danu l-ħaruf talla, danu Ġesu li jneħħi d-nubiet tagħna u tad-dinja kollha. Ħenjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf mulej ma jistħoqlejx tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Iżdejt kelma waħda u ruħi tkun mfejqa. Il-ġisem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem ammen. Id-dem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem ammen. If tu
Eżis ħuti ħanajdulu grazzi bil-qalb il-muri għal din l-Ewkaristija llum il-ġimgħa, hekk bl-umiltà inħarsu lejn is-salib ta' Ġesu, is-salib huwa l-misteru tal-imħabba tal-Alla lejna. Dik hi l-imħabba tagħti lilek innifsek. Insellmu lis-salib ta' Ġesu billi ngħidu nadurawk, o Ġesu, imberkuk. Nadurawk, o Ġesu, imberkuk. Nadurawk, o Ġesu, imberkuk. Nitolbu. O Alla li tista' kollox, fiċ-ċokon tagħna nitolbuk biex bħalma inti ġġeddidna bis-sagramenti tiegħek, hekk ukoll tagħmel li naqduk kif jixraq billi ngħixu ħajja li toġbok bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom. Ibarikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iban u l-Ispiritu Santu. Ħanejdu 3 Avemarijiet ġieħ 3 ijiem lill-ġisem ta' Omna Marija dan fil-qabar kif talbitna Omna Marija ta' u nofruha għal pajjiżna biex il-mulej jisaħħaħna fil-fidi, biex il-mulej irressaqna lura mill-ġdid leħ jekk aħna tbedna minnu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. O Marija li tħallit lid-dinja mingħajr teba, morru fil-paċi ta' Kristu u l-jum it-tajjeb lilkom il-kol. Madonna